Mill-qalb nixtieq ilkom l-għodwa tajba, mod partikolari lilkom li msemmijin għal Santa Rita llum it-tifkira tagħha jew li fiha ssibu il-patroċinju. Jiena Fader Ivan Domnik Aquilina wara ħafna snin fl-Ingilterra issa li sentejju fuqhom inservi ferħ kbir irid ngħid fil-parroċċa ta' Santa Elena Birkirkara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Uti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla int sejjaħt lil Santa Rita biex tgħix fl-imħabba perfetta u matul ħajjitha tfittex is-saltna tiegħek. Għamel li nitqawwew bit-talb tagħha ħalli nimxu ferħana fit-triq tal-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi disċipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta immintu? Iżdu ma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'mamudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni, weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għamel b'mamudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemminu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-isna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien: slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla, jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh. Bħalma d-duħan marri jixteret, bħalma jdub ix-xema quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla flimkien. Slaten tal-art għannu lill-Alla.
Imma ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Flimkien, slaten tal-art, għannu lill-Alla. Missir l-tema u difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma waħedhom u lil-ħabsin bir-rizq joħroġhom. Flimkien, slaten tal-art, għannu lill-Alla. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tiġbieħa ma inti tajt. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu: Temmnu issa? Ara, għad tiġi siegħa u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ għedtomkom ħalli bija jkollkom is-sliem. Fid-dinja tbagħtu jkollkom, iżda għamlu l-qalb. Jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum qiegħda isseħħ waqt li Ġesu qed jagħmel l-aħħar iklam għad-dixxipli. U d-dixxipli jinħassu komdi. Qegħdin hemm mal-qalbhom donnhom fehmu jew ħasbu li fehmu u jgħidulu issa nemmnu aħna li inti ħriġt mingħand Alla, issa kollox sew, issa m'hemmx iktar problemi. Xi kultant anke aħna jiġrilna hekk fil-ħajja spiritwali, kollox ikun sejjer tajjeb, kollox ikun sejjer sew, u beħnina nersqu lejn Alla l-imbierek. Imma Ġesu illum qed ifakkar lid-dixxipli tiegħu ġifieri lili u lilek ukoll il-inkwiet jinqala'. Se jkun hemm mumenti fejn aħna nitferxu. F'dawk il-mumenti irridu nifhmu li bħal Ġesu mhux se nkunu weħedna għax Alla l-missier huwa magħna. Il-ħajja titfanna ħafna nkwiet, titfanna ħafna problemi. Xi kultant ikunu tortana, xi kultant tortan nista' madwarna, xi kultant in-natura titfanna xi marda. Ma meta jinqala dan kollu, niftakru fl-aħħar ġiex kelmiet li qal Ġesu: Għamlu l-qalb. Jiena rbaħt id-dinja, għamlu l-qalb. X'inhu l-kontra li tagħmel il-qalb? Huwa li taqta' qalbek. Ġesu ġew iġibhom it-talbiet tiegħek billi bagħat lilek. Tak intellett sabiħ, tak kuraġġ, tak qawwa, tak ħbieb. Ġesu donnu wafdak bil-problema li nqalatlek għax jaf li inti kapaċi ssolvija, qed jafdak biha. U inti u jiena min-naħa tagħna rridu nafdaw lilu li bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Aħna nistgħu nelbu dak kollu li titfanna l-ħajja. Il għaliex aħna maħniex weħedna. Il għaliex jidwi f'widnejna l-kliem ta' Ġesu llum. Għamlu il-qalb.
Jekk hemm persuna u ħafna hemm, imma jekk hemm persuna li tassew għexet dan il-Vanġelu huwa l-qaddisa li qed niċċelebraw illum Santa Rita ħafna devozzjoni għaliha f'pajjiżna. Santa Rita li ħafna jsejħula l-qaddisa tal-impossibbli. Ta' spiss nitlob jiena u xi kultant tismani. Kellha ħafna mumenti diffiċli fil-ħajja tagħha l-ewwel nett tiżwieġ 18-il sena ta' żwieġ ma' raġel diffiċli immens. Imma li hi bil-paċenzja kollha, bl-imħabba kollha, baqgħet wieqfa taħt is-salib bħal m'għamlet Marija. Iż-żewġ subien tagħha jmutula b'marda. Tiġi biex tagħmel dak li xtaqet qabel ma żewġet hi xtaqet issir reliġjuża imma l-omm u l-missier iddeċidew mod ieħor. Meta romlot u tilfet it-tfal, talbet li tmur fil-monasteru, peress li kien hemm xi inkwiet fil-familja u peress li kienet armla u seba' ħudala ġabula d-dinja fit-tarf. Imma hi ma qatatx qalba, qawwit qalba. Daħlet fil-monasteru, għamlet snin twal hemmhekk. Fil-monasteru wkoll sabet diffikultajiet xi wħud mir-reliġjużi sħabha ma kinux ħadu gost biha. Anki s-superjura xi kultant kienet ittieha xi xogħol x'tagħmel biex tara jekk ixumli jew le din il-mara li tant ħadmet. Imma hi ma qatat qalba qatt u x'ġara għaliex ma qatatx qalba saret il-qaddisa tal-impossibbli. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jien u int bħal Santa Rita wkoll nistgħu nagħmlu dak li hu impossibbli. Li rridu nagħmlu lil Ġesu nafdaw fih tassew mhux bid-diskors biss dak ħafif, imma nafdaw fih tassew. Li ngħixu b'enerġija ġdida, b'viżjoni ġdida l-fidi tagħna. Li nagħmlu dixxipli ma' dawk in-nies li lil Ġesu jafdawh, li ma jaqtaw qalbhom qatt, li l-mużika favorita tagħhom hija dis-sentenza ta' Ġesu. Għamlu l-qalb. Jiena irbaħt id-dinja. Jalla Santa Rita tinterċedi għalina ħalli dan il-kliem nagħmluh realtà fil-ħajja tagħna. Jew nresqu lill-mulej it-talbit tagħna fil-waqt li ntennu dawwanna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Nitolbu għall-Papa, għall-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu għall-Presbiteri u d-Djakni biex il-kol jgħixu fil-fedeltà tar-rigali tal-Ispirtu Santu li rċevew bit-tqejjid tal-idejn. Nitolbu dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Għal paċi fid-dinja u biex narfu li fid-dinja m'hemmx paċi jekk qabel ma jkollniex il-paċi f'qalbna. Nitolbu dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Għall-adolescenti li qegħdin iħejju ruħhom biex jirċievu s-sagrament tal-konfirmazzjoni biex l-Ispirtu Santu jagħtihom il-qawwa fl-impenn tal-ħajja tagħhom nitolbu. Dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Għalina biex inkunu ġenerużi u nħallu il-kelma talla tħalli l-frott fil-ħajja tagħna li ma nqatawx qalbna u li nitfgħu it-tama tagħna kollha fuq Ġesu. Nitolbu. Dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. U issa jew nafdaw it-talbit tagħna, x-xewqat tagħna, l-ħolm tagħna, l-aspirazzjonijiet tagħna, l-inkwiet tagħna. Fidejn Marija Santisma Ġesu li kienet l-ewwel waħda li fdatu kompletament u ngħidula slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ilqa' mulej dan it-talb li qed nagħmlulek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' Santa Rita ta' Kaxxa. Ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid ieħor ħliefek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħajru lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, fost il-għaġeb tal-anġli tela floli ta' smewiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kullu mkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, int l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjer nagħta biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Rita ta' Kaxja u l-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħat lill-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħinin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Pulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni l-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla għeda fit-triq ta' mħabbtek fuq l-eżempju ta' Santa Rita. U kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal-jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Sanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-Isefijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misterju tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misterju tal-ferħ. Meta Sittna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misterju tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħelisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ir-raba' misterju tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misterju tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma naffir minnu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib isdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna nturufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek.
u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni għammi. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbira kif rott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina bitimbin, issa fissija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem għammi. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wetna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnessis tad-demonju. Irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paolo Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Santa Rita ta' Cascia, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek jitluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.